Il-poplu Malti wawċi jixraqlu jkun jaf fil-verità dwar dak li ġara fl-aħħar 6 xhur fejn fi kwalunkwe pajjiż ieħor kienet tintrefa' responsabilità politika wara każ bħal qtil ta' ġurnalista. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-Parlament wara li sedja laqgħat talba tiegħu biex tkun diskussa mozzjoni b'urġenza dwar l-involviment tal-Ministru Chris Cardona fil-każ. Dan wara li fil-Forbidden Stories kien allegat kif il-Ministru Cardona allegatament iltaqa' ma' wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia qabel ma 3 persuni tresqu l-qorti. Dwar dan l-allegat involviment ta' Chris Cardona, il-kap tal-Oppożizzjoni nnota kif il-Gvern baqa' ma jridx diskussjoni għax hu inkwetat b'dak li jista' jingħad fil-Parlament. Għandna Gvern li jisma' iżda li ma jagħtix rendikont ta' emilu sostna Adrian Delija. Gvern li jisma' imma ma jagħmel xejn. Gvern li jisma' imma ma jweġibx. Gvern li jisma' u ma jagħtix rendikont ta' emilu. Min-naħa tagħha l-Oppożizzjoni hija aktar inkwetata bin-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern li qed tfisser aktar fi ħsara għall pajjiż u għall-poplu Malti wawċi. Aħna tippreokkupana di. Il-Gvern tippreokkupah. Li mhux qed jifhem il-Gvern illi l-ħsara li qed issir minħabba l-attitudni tal-Gvern li ma jaġixxix hija ħsara li mhux qed issir il-Gvern, hija ħsara li mhijiex qed issir lill-Oppożizzjoni, imma hija ħsara li qed issir lil Malta tagħna. Adrian Delija qal li f'pajjiż ieħor li wkoll seħħ qtil ta' ġurnalist intrefat ir-responsabbiltà politika. Iżda minkejja li 6 xhur ilu il-Prim Ministru Joseph Muscat wiegħed li lest jintefaq kull sold biex issir ġustizzja. Fil-verità, il-Gvern għadu sal-lum ma għamel xejn biex jinstab il-moħħ wara dak l-attakk. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa jekk il-Ministru Cardona u se jispjega jekk hux veru jew le iltaqa' ma' wieħed mill-akkużati, kif ukoll jekk il-Prim Ministru kienx jaf minn qabel. U allura jekk kien jaf ħax xi passi staqsa Adrian Delija. Dwar il-Kummissarju tal-Pulizija staqsa wkoll jekk f'dawn is-sigħat għamil xi ħaġa wara dawn l-allegazzjonijiet meta raw urġenti biss kif 4 posters kienu fil-karozza tad-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni trid biss li kull min ħares lejna jinduna li qed isir xi ħaġa għax fil-waqt li l-poplu Malti jista' jibla l-kunċett tal-business as usual min qed isegwina minn barra se jibqa' jiġġudikana. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li kieku r-responsabbiltà intrefat 6 xhur ilu kieku ddel fuq pajjiżna telaq mill-ewwel. Għaldaqstant staqsa lill-Gvern min se jwieġeb lill-poplu għax fil-waqt li l-elezzjonijiet jiġu jitilqu il-ħsara li ssir tibqa' tinħass fit-tul.